Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li minn pajjiż li dejjem kellu jindaħal fil-gwerer ta' ħaddieħor, pajjiżna sar oażi ta' stabbiltà u paċi. U dan qal għax Malta għandha n-newtralità u l-prinċipju ta' non-allinjament imnaqxa fil-Kostituzzjoni tagħha. F'attività politika f'Birzebbuġa, Dr. Abela qal li b'dawn iż-żewġ prinċipji pajjiżna qed igawdi l-paċi. Sar pajjiż li kapaċi jesporta l-paċi u se jaħlu bħala pont ta' paċi bejn il-ġnus. Irrimarka il-neutralità kien hemm min nipprova jibminha, speċjalment dawk li sejjaħ estremisti fih dan il-Partit Nazzjonalista. Wera l-fema iżda li neutralità attiva twassal triq tal-kompromess, ta' dialogu u ta' diplomazija. Dwar il-gwerra fl-Iran, Dr. Abela qal li din ikkonfermat kemm hi essenzjali l-paċi reġjonali. Sejjaħ is-sigurtà bħala l-akbar preġju ta' pajjiżna. Fakkar li gvern Laburista imbotta politika li tirrikonoxxi d-dritt ta' kull ġens li jkollu nazzjon tiegħu. Hawnhekk semma rikonoxximent formali tal-Palestina bħala stat u qal li dan kien mument li ddefinixxa x'inhuma l-valuri u l-prinċipji tal-Moviment Laburista. Dwar jum il-ħelsien, Dr. Abela faħħar lil missirietna li qal innegozjaw biex f'Malta ma jkunx hawn dipendenza fuq l-ispiża militari barranija. Qal li Malta kienet fqira u matna bir-realtà ta' tanta uċinu Maltin li kienu jitilqu mill-pajjiż għax ma kellhomx biex jaqilgħu l-għajxien tagħhom. B'kontrast qal li pajjiżna illum jinsab mal-aqwa 10 pajjiżi fiż-żona euro, brata ta' tkabbir li 10 darbiet iżjed minn dik ta' pajjiżi Ewropej oħra. 50 snin oħra għal Dr. Abela l-ekonomija ta' pajjiżna saħansitra issa tkun qed tiġġenera ġid ras għal ras iżjed minn dik tar-Renju Unit. Innota wkoll li taħt gvern nazzjonalista pajjiżna kellu 3 darbiet aktar ħaddiema Maltin li kienu jaqilgħu inqas minn 1000 euro fix-xahar. Dwar l-aħħar summit tal-Kunsill Ewropew, Dr. Abela qal li ra mexxejja ta' stati membri oħra jikkunsidraw biex forsi jibdew jagħtu sussidju parzjali fuq l-enerġija. Min-naħa l-oħra qal il-poplu Malti wawċi u protett b'dik li sejjaħ tarka tal-politika ekonomika progressiva ta' Moviment Laburista fil-gvern. Il-Prim Ministru Abela qal li gvern Laburista irid jibqa' jkun il-vuċi progressiva u l-vuċi tas-sewwa favur soċjetà li tgħix fil-paċi u fl-istabbiltà. Dan qal waqt li ħaddieħor lanqas jaf fejn qiegħed miegħu innifsu għax hu mmexxi bil-konvenjenza u mhux bil-konvinzjoni. Dr. Abela semma wkoll li din il-ġimgħa il-gvern tal-ura lil familji Maltin u Għawċin dawk li rrefera lihom bħala żewġ ġojelli Manuel Island u Forti Tinje. Qal li dan seta' jsir għax pajjiżna issa jibqa' bl-aktar ekonomija dinamika fl-Ewropa. Il-Prim Ministru Abela ta' kelma li bil-Partit Laburista fil-Gvern il-poplu għandu jistenna dejjem aktar u aktar benefiċċji. Fl-isfond ta' surplus ta' 250 miljun euro fl-ewwel xarejn tas-sena, istqar li l-Gvern issa juża dawn il-flus biex ikompli jilqa' jiġri x'jiġri l barra minn xtutna.